Il-Malta Community Chest Fund, l-MCCF, reġgħet fetħet l-uffiċċju tagħha fil-qalba tal-belt, spazju li tirkompli saħaħ il-missjoni li tkun qrib dawk li qed jaffaċċjaw il-kanċer u mard ieħor serju. Minn dan il-post se tilqahom u tagħtihom servizzi professjonali fosthom dak ta' social workers biex l-għajnuna tkun sħiħa u umana. Ix-xogħol fuq il-binja sar b'kollaborazzjoni bejn Heritage Malta, l-Uffiċċju tal-President u l-MCCF. Il-President Miriam Spiteri de Bono ta' tħajr lill-Arċisqof Charles Scicluna u l-Kurja illi matul daw l-aħħar 3 snin offrew 3 kmamar fil-Palazz tal-Arċisqof mingħajr ħlas ta' kera. Qalet li l-uffiċċju l-ġdid ser ikun taħt id-direzzjoni ta' Claire Micallef Poulet illi deskrivita bħala l-wiċċ tal-Community Chest Fund. Aħna qegħdin hemmhekk biex nagħtu l-għajnuna. Hawnhekk ġol-belt bl-entratura minn Archbishop Street, entratura għalihom għandhom ukoll privatezza. Ġifieri ġejt għaddejt minn dil-parti tal-Archbishop Street, tħalt minn strada Merkanti u sibt il-bib jew tħall dak il-ħin jew għamilt appuntament għaw nies li huma mħarġa biex jgħinuhom u ovvjament l-għajnuna kollha jtuha from day one, anke fejn jidħol mili ta' formuli. Il-Prim Ministru Robert Abela għal il-Community Chest Fund tfisser empatija, solidarjetà u ħniena. Fakkar kif tul is-snin kienet hemm mal-poplu fl-aktar mumenti diffiċli, ħallit lil pazjent jiffoka fuq saħħtu waqt li ħadet ħsieb il-bqija. Għalli dan huwa riflessjoni ta' stati li tassew jieħu ħsieb lil niesu. Semma wkoll il-Sandro Grek li sab warajh poplu maqut li appoġġjah u qal li dan huwa xhieda ta' sbuħija tal-pajjiż li jwarrab id-differenzi f'mumenti ta' kriżi u jingħaqad fis-solidarjetà. Il-Viċi Kap Nazzjonalista Alex Perici Kalascione fissem il-Kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg għalli il-Community Chest Fund indirizza r-realtajiet reali tal-membri tal-komunità fl-aktar momenti ta' bżonn. Enfasizza li l-għajnuna ma tkunx biss finanzjarja, iżda wkoll preżenza umana f'momenti ta' vulnerabilità. Spazju li qal qed joffri tama, għajnuna u dinjità u li jixed kif il-poplu Malti jaff jerġa' jingħaqad lilin minn kull differenza. L-Arċisqof Scicluna deskriva l-post bħala qadba li fija jersqu nies imtaqlin bit-tama li kull min jidħol joħroġ imserraħ. Qabel birek il-post huwa qal li aktar mill-binja nnifisha dal-uffiċċju jissimbolizza għaqda, għoża u solidarjetà. Iċ-ċerimonja ntemmet bil-kxif tal-lapida li timmarka uffiċjalment il-ftuħ mill-ġdid ta' dan l-ispazju.